Nilqakom lura l-flus jekk infakkarkom li għandna kif konnet nitkellmu dwar reviżjoni ta' polozzi tal-assikurazzjoni ma' Deniż Bezzina, issa jmiss li nitkellmu fuq suġġett topiku ħafna ma' Jasmine Tnizzi mis-sit regolari tagħna biex naraw għalfejn investituri qed jiġu mistoqsija ħafna informazzjoni qabel jinvestu. Jasmine, insellimlek. Grazie. Jasmine, qed ikonna ħafna mistoqsijiet dwar għaliex dan l-investitur meta jiġi biex jinvesti qed jiġi mistoqsi ħafna informazzjoni iktar minn qatt qabel. Di kien żmien meta pereżempju biex xi ħadd japplika l-bond li joħorġu minn żmien għal żmien, persuna ġast timla applikazzjoni kopja tal-ID card u jistgħu japplikaw illum il-ġurnata hemm proċess ħieħ. Tgħidilna għaliex qed jiġri hekk? Eħe, kif qed tgħid int, irrid ngħid li l-investituri huma xi ftit irtati għar-raġuni li kif qed tgħid li qed jiġu mistoqsin ħafna domandi mill-istituzzjonijiet finanzjarji li jmorru għandhom. Dan irrid ngħid mhux gostu pjaċir tal-entitajiet imma għalkemm li l-entità għandha l-obbligi tagħha illi tassigura li l-investituri, l-klienti tagħhom huma nies illi mhumiex involuti f'attivitajiet illegali, illi l-flus li ħajinvestu ġejjin minn sorsi tajbin. Ovvjament il-regolaturi, diversi regolaturi, matul iż-żmien dejjem qed jimponu iktar obbligi versu l-kumpaniji u allura l-kumpaniji bil-fors iridu jaġixxu bl-istess mod illi jakkwistaw informazzjoni fuq l-individwi. Ħafna mill-informazzjoni u forsi il-fatt illi tmur għand minn tmur fis-sens illi jekk mort il-bank, jekk mort għand istituzzjoni finanzjarja oħra, kulħadd qed isaqsik kważi l-istess informazzjoni jekk mort tagħmel kuntratt illum anke ta' proprjetà jekk mort tixtri xi ħaġa. Ġifieri din qed naħseb illum kulħadd qed jiddej għax imur fejn mur allura dejjem qed jirrepeti l-istess affarijiet. Imma dan nerġa' ngħid u obbligu l-informazzjoni tvarja, ġifieri jiddependi inti x'servizz ħadd ingħata minn dik l-istituzzjoni. Imma barra l-affarijiet bażiċi kif qatt int li sem l-karta tal-identità, kopja tal- ta' xi kont tad-dawl biex naraw li persuna toqgħod verament fejn qed tgħidilna li toqgħod, informazzjoni oħra. Partikolarment meta bniedem qed jiġi mod iparir, allura mbagħad ħaj jiġi hemm obbligi ħafna ikbar fuq l-entitajiet biex dak il-parir, anke kif kontu qed titkellmu qabel, ikun fl-aħjar interess tal-investitur u li ma jinqalawx problemi wara. Għaliex kultant l-investitur forsi ma jkunx qed jifhem biżejjed, jew ma jridx jifhem biżejjed, jew jifhem xi ħaġa imma ma tkunx eżatta. U allura hekk qed nipproteġu illi l-investitur. Imma l-kumpanija qed tipproteġi lil anfisha kontra azzjonijiet illi l-investitur stess jew l-entità l-MFSA, l-FIU, jistgħu jieħdu versu l-kumpanija li tkun qed tagħtik dak is-servizz. Tista' forsi tellabora dwar l-informazzjoni li persuna ser ikollha tagħti lill-kumpaniji liċenzjati li joffru servizzi finanzjarji? Kif fatt l-informazzjoni qed tikber f'liema sens. Mela hemm l-informazzjoni bażika li tirrigwardja mhux biss il-persuna fejn toqgħod ix-xogħol tagħha x'introjtu għandha, imma issa wkoll għal ftit żmien issa mhux illum qed jidħol l-element ta' l-investitur kemm jaf fuq l-investimenti. Jiġifieri llum kważi isillek eżami biex il-konsulent finanzjarju tiegħek ikun jaf x'esperjenza għandek kemm ilek tinvesti jew jekk milekx. U kemm jekk ilek tinvesti u kemm jekk milekx, inti tifhimx it-terminoloġija li tkun ħadd waslek għall-investimenti tiegħek eżattament fi x'qed tinvesti. U allura hawnhekk huwa importanti l-investitur kemm dak li ilu jinvesti, immanka dak li forsi ħajibda jinvesti, illi jinforma ruħu dwar x'tipi ta' investimenti tiegħek. U infatti llum
M'għandekx t'mura t'konsulent u forsi t'konkludi il-parir dak il-ħin. Illum il-konsulent, jekk partikolarment jekk inti m'intix daqshekk aġġornat, ħaj jinfurmak, ħaj edukak kważi fuq fiex tista' tinvesti, u nfatti illum id-domandi jkunu twal ħafna. Jiġifieri jekk qed nitkellmu fuq bond, u x'bond sempliċi, u x'bond kumpless. Kif ivarja. Għalfej, biex jekk inti il-qudiem, forsi mhux illum, imma l-qudiem ikun hemm xi investiment. Illi inti m'intix imdorri jew imdorri qed investi jew qatt ma kellek bħalu, allura inti qed tinforma ruħek u anke meta tkun qed taqra jew tara xi riklam, inti tkun taf dak l-investiment x'inhu. U din hija dan huwa proċess elaborat. Meta ma jieħu l-ħin għal-nimma. U jieħu l-ħin, jieħu ħafna ħin. Umbagħad meta jsir dan l-eżami biex ngħidlek, umbagħad il-konsulent finanzjarju ħaj jara x'investiment jista' jtik bħala investimenti, ħaj jara wkoll il-livell ta' riskju, illum nisimgħu ħafna l-kelm il-frażi risk tolerance questionnaire, illi inti wkoll hawnhekk il-konsulent qed jeżamina ir-risku li tittuħu billi għamillek ċertu domandi u inti x'livell ta' telf, per eżempju, taċċetta jekk l-investimenti jaqgħu ċertu livelli. Mbagħad jekk hux diġà esperjenzajt dan iċ-ċaqli fl-investimenti li kellek. Ukoll wieħed janalizza s-sitwazzjoni finanzjarja tal-investitur tal-persuna li ħadd tiġi tinvesti. Għaliex? Għaliex hemmhekk ukoll wieħed jista' jara il-livell ta' dħul li persun għandu, l-ispejjeż li għandu regolari, mbagħad kemm wieħed jista' jinvesti regolarment jew le. Naħseb li iktar li qed iddejjaq in-nies huwa l-fatt li, per eżempju, nsaqsu ħafna, illi forsi għal ħafna kważi juħduha bħal offiża. Minn fejn ġibt il-flus? U llum mhux minn fejn ġibt il-flus li ħadd investi llum. Imma jekk inti qed tagħmel dikjarazzjoni li għandek ċertu ammont ta' flus, il-bank investiment f'proprjetà jista' jkun investimenti ma' entità oħra, allura mbagħad ħajsir l-eżami ta' kif matul is-snin inti akkumulajt dawk il-flus. U din ħafna nies iddejjaqhom, jiġifieri bla dubju, imma rridu nifhmu u l-investituri jridu jifhmu illi dawn huma obbligi illi l-entitajiet u l-banek għandhom fuqhom u jekk ma jsaqsuhomx ħajjeħlu l-multi huma tal-li ma saqsewx. U allura wieħed irid biex ngħidlek jipproteġi l-ieħor li l-investitur ikun ċar u onest mal-konsulent finanzjarju tiegħu mal-entità li jkun qed jaħdem magħha. Bl-istess mod minn ħajtik il-parir ħajkollu iktar bażi fuq xi xitik il-parir imma wkoll li hu jista' jonora l-obbligi tiegħu li jkollu mar-regolaturi tiegħu. Issa Jasmine, dal-proċess kollu li qed issemmi huwa jagħmel differenza għal xi ħadd investitur li forsi ilu investi ma' kumpanija finanzjarja partikolari u investitur li għadu ħajibda, investitur ġifiri li diġa eżistenti ma' ċertu kumpanija, per eżempju, xorta li si għaddi minn dal-proċess? Il-lum li għandek illi forsi mhux se jgħaddi dak il-proċess kollu, imma illum l-obbligi tal-entitajiet huma illi iżomm il-fajl tiegħek tal-persuna li tkun qed tinvesti aġġornat regolari. Ġifieri qed ngħidu aġġornat regolari illi llum ħajjintaqa' miegħek probabbli kull sena biex jara jekk inti qed tinvesti u jrid jara għandu obbligi ċari ħafna illi il-monitoring li jsir irid jibqa' għaddej fuq il-persuna. Ġifieri llum il-kumpaniji finanzjari jridu jagħmlu r-riċerka illi l-klijenti tagħhom ma kellhomx xi kawżi ma nqabdux b'xi frodi ta' money laundering jew jiġifieri hemm ħafna affarijiet illi jridu jsiru. U allura iva illi fejn qabel konna forsi tintaqa' mal-klijent jekk m'għandux tibdil fiċ-ċirkostanzi tiegħu il-fajl jibqa' l-istess, illum le u dan issejlu għaddej għal ċertu perjodu ta' snin. Illi inti xorta ħadd għaddi minn ċertu proċess, infatti l-investituri jgħidulek imma dan mhux ġatajtulek dan l-informazzjoni, imma
l-obbligu tal-entità hija li tibqa taġġorna u li jkollha l-informazzjoni fuq il-klijent dejjem aġġornat. Allura aġġornata kull sena, ġifieri. Iva ħajkollu l-investituri ħajkollhom dan il-proċess illi l-kumpanija li jaħdmu magħha tibqa' saqsihom daw id-domandi. Aċċennajti għaliha l-money laundering, il-fatt li qed nisimgħu ħafna u nitkellmu ħafna dwar money laundering, ħasil ta' flus, eċċetera. Dan qed ikollu impatt fuq il-kumpaniji fuq l-investituri? Qed ikollu impatt fuq il-kumpaniji bla dubju. Għalhekk dawn l-obbligi kollha. Jiġifieri iva, għaliex illum sfortunatament id-domandi trid issaqsihom il kulħadd bl-istess mod. Ovvjament min ikollu iktar flus ħadd tagħmel iktar riċerka u irid jagħtik iktar informazzjoni. Imma f'kull livell illum l-investituri il-kumpaniji tant għandhom l-obbligi illi sfortunatament ġieli qed inaqsu l-klijenti tagħhom. Ġieli illi jekk l-ammont li ħadd tkun ħadd investi jkun żgħir, l-entità mhuwiex viabbli illi tagħmilek dak l-investiment. U ovvjament di wkoll qed turta ħafna nies. Imma kif qatt qabel, jiġifieri l-entità għandha l-obbligi tagħha, daw ħajibqgħu jsiru, jiġifieri kull meta ħadd mur tinvesti anke meta tmur tiġbed il-flus. Ħajsaqsuk id-domandi se tagħmel bihom, jiġifieri dawn huma affarijiet illi iva huwa ta' spejjeż kbar għall-kumpaniji illi b'xi mod jew mhux se toffri s-servizz. Jew jekk ħadd toffri ċertu servizzi, ovvjament il-klijent ħajkollu jħallas għalihom. Kenna investitur li kienet jilmenta li ġi mistoqsi ħafna domandi meta ġi biex jiġbed il-flus minn kejja li l-investiment tiegħu kien għallaq minn kumpanija barranija minn li aħel li ddeċidiet li talaq l-investiment hija stess u ma xorta saqsew minn fejn ġejn il-flus. Il-problema hi li ir-regoli nbidlu matul iż-żmien. U allura jekk inti għamil dan l-investiment xi 10 snin ilu dejjem ħallejtu hemm. L-istituzzjoni li tkun li forsi mhuwiex sew għaliex inti jekk għandek l-obbligi wara jekk qed ngħid illi iktar mażomm il-file tiegħek aġġornat mal-entità li taħdem magħha, jekk ħajkollok bżonn bih, ħajtuk il-flus mal-ewwel. Jekk inti ilek ma tintaqa' magħhom xi 10 snin, allura llum meta ħadd iġi biex dbih għax forsi dejjem min jorajt iċ-ċirkolarijiet li jibatulek. Għax mhux dejjem tort tal-entità, ġifieri ġieli jkollok nies illi traskurati. F'dik iċ-ċirkostanza, għaliex inti issa mort, allura huma jridu jagħmlu r-riċerka li forsi ma saritx qabel. Iva, imma jien nappella lill-telespettatur illi jkellem l-entità illi ħadem magħha. Imma wkoll jekk hemm bżonn illi wkoll jagħmel pressjoni fuq ir-regolatur lokali illi dawn ikollhom aċċess ukoll għal regolaturi oħra barra minn Malta illi forsi flimkien isolvu il-problema li għandu. Qabel nagħlu però kien hemm ukoll xi elementi ieħor li anke jekk tmur il-bank u tiġbed il-flus qed isaqsuk għaliex. Iva, wieħed irid jidra, sfortunatament dik is-sitwazzjoni ma rridux noħduha bi kbira u naħseb irridu nidraw illi daw id-domandi ma rridux ħajkonna nirrispondhom u anke ikonna nipprovdu dokumentazzjoni biex niġġustifikaw se nagħmlu bil-flus jew jekk se ninvestuhom ma xi entità oħra. Imma kif qatt, kulħadd irid jidra illi di ħad tkun sitwazzjoni li ħan nintaqgħu magħha. Grazzi ħafna Jasmin ta' dik l-informazzjoni, żgur serraħt ħafna li jus ħafna nies għax kulħadd qed isemihom daw l-affarijiet. Grazzi ħafna. Bekk wasalna fi tmiem edizzjoni oħra ta' flusek minn aħħar tiegħi bħal dejjem nixtieq nirringrazzja l-producers tal-programm New Age Media, l-crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja l-sponsors tiegħi fuq kollox lilkom tal-li segwejtuna. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Saħħa u grazzi.